Bħalissa d-dejġmilu x-xogħol fuq it-tielet fażi tal-proġett li qiegħed isir fil-kulleġġ tal-Emcast f'Raħal ġdid. Studenti tat-teknoloġiji tal-informazzjoni u tal-komunikazzjoni fil-qosor ICT se jkunu qed jibbenefikaw minn bini ġdid b'investiment ta' kważi 14 miljun euro. Dan huwa parti minn proġett ta' 32 miljun euro li minnhom kważi 31 miljun euro huma finanzjati mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Il-proġett jinkludi l-bini tal-inġinerija li tlesta fl-2019 u ċentru ta' riżorsi inawgurat fi frar li għadda. L-istudenti li se jibdew jistudjaw l-ICT se jkollhom faċilitajiet tal-ogħla livell. Il-proġett jinkludi 58 spazju għat-tagħlim, inklużi laboratorji tal-computers u tan-networks u kmamar tal-lectures, 13 l-uffiċċju u spazju ieħor ta' 500 metru kwadru. L-Inġinier Ġesmond Zammit qal li din il-binja se tkun iċ-ċentru tal-istudji tat-teknoloġija tal-informazzjoni u tal-komunikazzjoni fl-Emcast. Issa wasalna fl-aħħar fażi ta' dal-proġett billi qed nagħlqu l-binja tal-ICT li l-investiment fiha kien ta' xi 13 miljun euro. Hija binja li ħajkollha ħafna klassijiet tal-computers, network labs, hardware labs, ġifieri ħadd tkun il-ħabb tal-istudji tal-ICT ġewwa l-kulleġġ. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-għanewlieni ta' dan l-investiment huwa li jinqas l-għadd ta' studenti li jitilqu mill-iskola kmieni u jtejjeb il-kisba tal-edukazzjoni terzjarja. Bħala pajjiż aħna kommessi li nebqgħu ninvestu f'dik li hija s-sistema edukattiva u dan iħares li investiment fl-istudenti tagħna u anke fl-edukaturi tagħna. U allura li jkollok kampus tal-ogħla livell jikkonferma dan kollu. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet irrimarka li dawn il-fondi Ewropew se jkomplu jgħinu liż-żgħażagħ jimxu l-qudiem. Is-suċċess tal-fondi Ewropej nixtiequ nagħmluh ukoll suċċess l-edukazzjoni biex inħallu l-tfal tagħna liż-żgħażagħ tagħna l-aqwa li jista' jkollhom biex il-qudiem ikunu aħjar milli aħna. U naħseb illi minn dak li qed naraw mill-fondi l-ġodda li ġejjin se nkomplu nkunu nagħmlu suċċess minn dan is-settur.